Lejlet id-duluri kellek tħallina, ħajtek mitmumak qasira, ħallejtna mbikma nistaqsu l-għala u l-baħ ma jagħti l-ebda risposta. Hekk stqar fuq il-medja soċjali Kurt Vellafonde, wieħed mill-kuġini ta' Chantal Gauci, il-mara li tilfet ħajjitha fit-traġedja ta' San Ġiljan meta mietet taħt il-karozza tagħha stess. Bħalma semmew il-ħbib tagħha u diversi qraba, il-kuġin tagħha refera l-imħabba li kellha Chantal lejn il-familja kollha u t-tifla tagħha. Il-vittma kellha 38 sena u tilfet ħajjitha fl-inċident li seħħ fit-triq Birkirkara kantuniera ma' triq l-Arċisqof Romero. Il-każ seħħ il-ħamis għal ħabta tal-5:30. Dak il-ħin intalbet l-assistenza wara li l-pulizija kienu informati li persuna kienet feruta pass bot minn fejn għandha residenza tagħha. Il-pulizija marru minnu fih fil-post u minn stħarriġ preliminari riżulta li l-karozza tal-għamla Audi li hija tal-vittma għal xi raġuni mxiet waħedha lura bil-konsegwenza li l-mara inqabdet taħta kif fisser mal-ġurnalisti li kellim mal-korp tal-pulizija Brendan Pisani. Anka xhieda fuq il-post li ħarġet fuq il-vettura din imxiet lura u spiċċat li ntlaqtet mill-vettura tagħha stess il-konsegwenza li tilfet ħajjitha fuq il-post. Fil-post wasal minnu fih tim mediku mill-isptar Mater Dei iżda sfortunatament il-mara ġiet ċertifikata mejta fil-post. Qed jingħati li l-mara ħallit il-handbrake imniżżel u f'dak il-ħin fil-karozza kien hemm it-tifla tagħha li għandha 6 snin. Net News insab informat li t-tifla ta' Chantal Gauci ittieħdet l-isptar fejn ingħatat assistenza għax-xokk li kellha għalkemm hi ma raċċejn minn dak kollu li seħħ għaliex kienet marbuta b'seat belt. It-tifla kienet għadha bl-uniformi u bil-basket tal-iskola. Il-Maġistrat Anthony Agius Bonnici kien informat b'dan l-inċident u ħatar numru ta' esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin.